it-tema tat-taħdidiet pubbliċi tal-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta għall-2020 u l-2021 ma setax jonqos li tiffoka fuq it-triq ta' Malta lejn gvern awtonomu. Fil-fatt din is-sena qed niċċelebraw il-100 sena mill-self-government tal-1921. U bil-koordinazzjoni ta' Maroma Camilleri u Maverick Spiteri, Malta Libraries bi pjaċir qed tippreżenta dan id-dokumentarju maqsum żewġ partijiet li għandu jservi ta' vjaġġ virtwali għal pubbliku hemm barra. Vjaġġ li sa joħodna tul l-avvenimenti ta' tħabbir ta' Kostituzzjoni ġdida u l-ewwel Parlament Malti. Dan id-dokumentarju wieħed irid jarah fl-isfond tal-pandemija fej minħabba fekk Malta Libraries kellha tbiddel l-operat tagħha ta' kif torganizza attivitajiet li bihom mhux biss stressa il-pubbliku ġenerali lejn il-Biblioteka Nazzjonali imma anke tippromuovi il-kollezzjonijiet ta' ġofija u tħeġġeġ iktar riċerka. Għalhekk dan id-dokumentarju li huwa maqsum f'żewġ partijiet ħajkun qed jissostitwixxi il-public lectures li qabel kienu jsiru fuq tema partikolari, ma jonqos ukoll illi dan ikun segwit minn pubblikazzjoni fuq is-suġġett. Din hija tielet serje tal-public lectures li qed nagħmlu hawnhekk u darba ssir virtwali u għal din is-sena biex nikkommemoraw l-għoti ta' self-government il-Malta fil-1921 għażilna li nieħdu dan l-avveniment kif ukoll infakru stages oħra jew highlights oħra tal-istorja ta' Malta li jlidjaw għal dan l-avveniment. Nibdew mill-Medjuevu, għażilna 8 temi apposta biex nispjegaw kif wasalna għal self-government, nibdew kif għadna mill-Medjuevu u bil-istituzzjoni tal-Università li kienet il-governing body ta' Malta ta' dak iż-żmien, ngħaddu għal żmien il-Kavallieri bl-għotja ta' Malta lill-Kavallieri f'1530 u inkomplu biż-żmien Franċiżi, żmien l-Ingliżi u mbagħad bir-run-up sa 1921 u anki ġara wara. Għal dawn il-temi għażilna 8 speakers, kulħadd espert fil-qasam tiegħu u kollha se jagħtu il-kontribut tagħhom u wkoll kemm jista' jkun biex mbagħad nuru nillustraw dawn il-lectures għażilna affarijiet items mill-kollezzjonijiet tagħna. L-iktar żewġ items importanti u ta' preġu kienu il-Magna Carta Libertatis tal-1428 li ngħatat mir Alfonso V lil Malta, kif ukoll l-att ta' donazzjoni tal-1530 li ngħatat mill-Imperatur Karlu V lill-Ordni ta' San Ġwan. Dawn it-8 taħdidiet maqsumin f'żewġ partijiet ħankunu qegħdin nesploraw narrattiva fejn fl-ewwel parti tad-dokumentarju ħarsu permezz ta' varji dokumenti u immaġni mill-Biblioteka Nazzjonali u arkivi oħrajn lejn rwoli speċifiċi ta' tmexxija bħal dik tal-ħakem, il-Grammastru u l-Gvernatur aktar tard fejn fit-tieni parti tad-dokumentarju ħannaraw l-avvenimenti li ġraw mis-7 Ġunju fl-1919 u l-ewwel laqgħat storiċi tal-Assemblea Nazzjonali sa l-għotja tal-Kostituzzjoni l-ġdida u l-ewwel Parlament Malti il-ftuħ tal-ewwel Parlament Malti f'Novembru tal-1921. F'din it-tieni parti tad-dokumentarju ħankunu qegħdin ninkludu wkoll wirja virtwali dwar proposta ta' bini ta' Parlament Malti ġdid fejn ħankunu qegħdin naraw set ta' pjanti mill-Project House fil-Furjana li kienu proposti fl-1928. B'dan hekk nixtiequ hawnhekk nagħmlu numru ta' ringrazzjamenti għal din is-serje fosthom il-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Arkivju Nazzjonali ta' Malta li flimkien magħhom kollaborazzjoni ma' dawn l-entitajiet qegħdin intellaw din is-serje kif mhux inqas lil numru ta' speakers li ħajkunu qegħdin jagħtu t-taħdidiet tagħhom waqt din is-serja kif ukoll anki l-istaff tal-Malta Libraries għall-għajnuna tagħhom biex hekk inkunu nistgħu nwasslu dan id-dokumentarju. Fost il-vari dokumenti li nsibu fl-arkivi fil-Biblioteka Nazzjonali fejn insabu hemm sensiela sabiħa li tirrigwarda l-Università, l-istorja muniċipali
tal-Gżejjer Maltin hija waħda rikka u twila, tmur lura għall-Medjuevu. Fi żmien nofsani insibu xhieda interessanti ħafna ta' tmexxija lokali tal-Gżejjer Maltin mill-Maltin infushom, ċoe mill-abitanti kemm ta' Għawdex kif ukoll tal-Gżira ta' Malta. Fis-sekli din l-istituzzjoni li m'għandix taqsam mal-Università tat-Tagħlim, imma hija kelma li tirreferi għal fatt li tirrappreżenta l-popolazzjoni kollha kemm hi fit-totalità tagħha, kienet istituzzjoni li żviluppat u aġġornat ma' żminijiet. L-istorja dokumentata ta' din l-istituzzjoni tmur lura almenu għas-seklu 14 u tibqa' sejra sal-bidu tal-ħakma Ingliża f'Malta. Interessanti ngħidu li fil-biċċa kbira tal-każi in-nies li kienu jipparteċipaw fl-istorja tal-Università kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex, ċoe tal-gvern muniċipali lokali fil-gżejjer rispettivi, kienu Maltin, kienu nies abitanti ta' dawn il-gżejjer. U jekk nħarsu ftit lejn l-oriġini, diġà nsibu referenza għal xi forma organizzata jew strutturata tal-komunitajiet kemm dik Kristjana kif ukoll dik Musulmana li kienet hawn f'dawn il-gżejjer lejn tmiem is-seklu 12. Naħseb li għadu bikri biex nitkellmu dwar l-universitas li imbagħad nibdew niltaqgħu magħha b'mod iktar ċar mis-seklu 14, però għandna indikazzjoni tajba fit-tmiem is-seklu 12 li diġà hemm forma ta' struttura organizzata ta' dawn iż-żewġ komunitajiet prinċipali. Interessanti wieħed iżid li fis-seklu 13 ngħidu aħna fi żmien il-tmexxija ta' Karlu d'Anjou, tar-re Karlu, għandek ukoll sinjali li kien hawn komunità organizzata bit-tmexxija lokali. Interessanti wieħed jgħid li diġà tibda tiltaqa' ma' dawk l-uffiċjali prinċipali li kienu jmexxu l-Gżejjer Maltin li iktar tard kellhom jaħdmu spalla ma' spalla man-nies tal-Università, ċoe nies bħal Kastellan li kien jieħu ħsieb it-tmexxija tal-kastell ewlieni tal-Gżejjer Maltin, ċoe l-Kastell tal-Birgu, Sant'Angelo, il-Kastrum Maris, dan kien ikun fdat fidejn Kastellan maħtur mill-Kuruna u kien ikun bniedem importanti b'setat wisajn minħabba li fideh kellu d-difiża tal-Gżejjer Maltin. Insibu wkoll l-ewwel referenzi għal ħakem, il-kaptan tal-imdina, il-kaptan li kien jieħu ħsieb mela il-popolazzjoni lokali jiggverna l-amministrazzjoni lokali, kellu fidejh ħafna funzjonijiet differenti dik li llum insejħula l-amministrazzjoni tal-ġustizzja, l-amministrazzjoni ekonomika, l-ordni pubbliku, eccetera, eccetera. Insibu wkoll l-ewwel referenzi għal sekrezija. Is-segreto kien jieħu ħsieb il-finanzi tal-Kuruna fil-Gżejjer Maltin. Dan kellu miegħu numru ta' uffiċjali oħrajn, pereżempju l-kredenzier. Dawn l-uffiċjali tibqa' ssibhom jaħdmu spalla ma' spalla mal-Università fil-Gżejjer Maltin kemm fil-Medjuevu tardif, seklu 15, bidu tas-seklu 16, kif ukoll taħt il-ħakma twila tal-Kavallieri f'Malta, fejn allura s-sekrezija tgħaddi biex tibda tamministra il-fondi, il-revenues li kienu jappartienu għal Grammastri f'Malta bħala prinċpijiet ta' dawn il-Gżejjer. Jekk inħarsu ftit allura lejn l-ewwel mention dokumentata tal-Università, insibu li fis-seklu 14 nibdew niltaqgħu taħt il-ħakma Aragoniża bħala parti mill-Kuruna ta' Aragona ma' referenzi għall-Università ta' Malta. U din hija referenza li tagħmel sens għaliex f'dawk iż-żminijiet mifruxa mal-renju kollu ta' Sqallija, tal-Gżira ta' Sqallija, insibu numru simili ta' universitajiet fil-lokalitajiet differenti fejn iċ-ċittadini ewlenin qegħdin imexxu jiggvernaw l-interessi u l-aspetti differenti ta' amministrazzjoni lokali fil-postijiet differenti tagħhom, fil-bliet u fil-villaġġi ewlenin ta' Sqallija. Mela l-Università kienet istituzzjoni li taħt il-ħakma Aragoniża kienet stabbilita, rispettata u kienet importanti bħala sieħeb ta' gvern lokali għal dak li għandu x'jaqsam it-tmexxija tar-renju ta' Sqallija.
Malta u Għawdex kienu jiffurmaw parti minn dan ir-renju, allura ma nixxi ngħidu li żviluppaw kemm bħala istituzzjonijiet kif ukoll fuq livell leġislattiv fil-linja li ħadet sqallija. Kemm jista' jkun hemm iċ-ċittadini involuti, meta qed ngħid ċittadini ma rridx niftijem li kien hawn xi forma ta' demokrazija bħalma fis-sens modern li inħadmu id-demokrazija, imma kienu jkunu prinċipalment iċ-ċittadini ewlenin l-imdina bil-familji nobli li kienu allura jipprovdu mill-membri differenti ta' dawn il-familji ewlenin nobiltà lokali dak li kellhom ikunu l-istruttura tal-Università ta' tmexxija lokali, ċoe il-ħakem li kien jintgħażel mill-kuruna u jiġi appuntat mir-re u spalla ma spalla miegħu l-erba' ġurati li kellek allura normalment nies ta' ċertu background, kienu jkunu nies ta' pożizzjoni soċjoekonomika tajba biżżejjed biex taffordjalhom li jkunu jistgħu iqattaw ħafna mill-ħin tagħhom full-time fl-amministrazzjoni ta' Malta, struttura li kienet tippermetti laqgħat ta' sikwit ta' ċittadini ewlenin u kultant anke ta' laqgħat ġenerali bħala kunsill ġenerali fejn kienu jiġu diskussi materji ta' importanza bħal difiża, bħal xi teddida tal-għadu, bħal pereżempju regolarment ta' kull sena il-prezzijiet li għandhom jiġu stabbiliti fejn jidħol qoton, fejn jidħol kemmun, żewġ prodotti kienu importanti ħafna l-ekonomija tal-Gżejjer Maltin fit-tmiem il-Medjuevu. Kienu allura jitqasmu billi ikollok il-parroċċi ewlenin, il-parroċċi medjevali ta' Malta rappreżentati minn numru ta' rappreżentanti f'dan il-Kunsill Ġenerali. Għadu bikri biex titkellem fuq Kunsill Popolari għaliex dan it-terminu nibdew insibuh ħafna aktar tard, imma ċertu nies minħabba anke l-letteratura storika li teżisti fuq dan is-suġġett jibdew mill-bidu b'mod forsi żbaljat jirreferu għall-Università bħala Konsiljo Popolare, li mhux il-każ. Il-kelma użata dejjem insibu li hija l-Universitas, Università dik ta' Malta, bbażata l-imdina, kif ukoll dik ta' Għawdex. Mela Għawdex kellu l-struttura individwali tiegħu. Irridu ngħidu wkoll li sakemm kien hawn dawn il-Gżejjer l-abitanti Lud sal-1492 meta tkeċċew minn Ferdinandu u Isabella kellhom l-Università tagħhom, l-Aljama tal-Lud ta' Malta u Għawdex. Interessanti wkoll li spalla ma spalla mal-ġurati kont issib numru ta' uffiċjali oħrajn ta' oriġini antika fosthom il-Katapani li kienu jieħdu ħsieb supervision tas-suq, jieħdu ħsieb l-użin, jieħdu ħsieb il-flus, jaraw il-flejes ċirkolazzjoni ikunu ta' valur tajjeb u mhux pereżempju flus foloz, kienu jieħdu ħsieb il-funzjonijiet pubbliċi li llum isuhom tant importanti għall-ekonomija. Magħhom kien hemm uffiċjali oħrajn u anke saħansitra numru ta' nies li kienu jgħinu l-Università biex twassal il-messaġġ tagħha. Il-messaġġ forma ta' proklami kienu jinqraw bħal bandi pubbliċi f'postijiet ewlenin, fl-imsieraħ, fit-toroq, fejn l-Università kien jirnexxiela twassal il-deċiżjonijiet u regolamenti lin-nies biex ikunu jistgħu josservaw dawn ir-regolamenti. Allura pereżempju l-prezzijiet ta' prodotti l-iktar importanti stabbiliti mill-Università b'mod regolari kienu jinqraw forma ta' proklama, forma ta' bandu. L-istess ħaġa ngħidu għaż-żamma tal-ordni, għal-żamma ta' iġjene, żamma ta' ndafa. Anke forsi xi avvenimenti oħra jew deċiżjonijiet tal-kuruna li kienu jaslu Malta jiġu komunikati lill-Università u mbagħad ix-xogħol tal-Università li tgħaddi dak il-messaġġ lill-popolazzjoni. Il-ġurati kellhom f'idejhom sistema ta' ġustizzja lokali bil-qorti tagħhom. Il-ħakem li kien qisu iċ-chairperson ta' kull laqgħa tal-Università kellu f'idejh il-qrati tiegħu, qrati ta' ġurisdizzjoni ċivili kif ukoll kriminali. Biex jgħinuh kellu numru ta' mħallfin, l-imħallef litterat li kien ikun ġej minn background legali, imma miegħu wkoll kellu imħallfin li kienu jissejħu idioti. Idioti mhux għax il-kelma hija kera, imma kienet tfisser li mhumiex ġejjin minn background legali.
L-Università kienet tieħu ħsieb ħafna oqsma differenti tal-amministrazzjoni, ir-rol tagħha kien vast. Allura insibuha pereżempju tipparteċipa fl-amministrazzjoni anke ekleżjastika, billi fost l-oħrajn taħtar prokuraturi għall-Katedral tal-Imdina. Tipparteċipa fl-amministrazzjoni tal-Isptar l-Antik ta' Malta, Santo Spiritu, fejn illum hemm l-Arkivju Nazzjonali. Kellha funzjoni li taħtar minn żmien għal żmien rappreżentanti imsejħin ambaxxaturi li kienu jirrappreżentaw ix-xewqat u l-bżonnijiet u l-complaints tal-Maltin u tal-Awċin rispettivament għand il-Kuruna, jew il-Viċire Palermo, jew saħansitra direttament lill-Kuruna. Dawn l-ambaxxaturi kienu jwasslu dawn il-petitions forma ta' kapitoli, allura magħrufin bħala kapitli, il-kapitli ta' Malta, il-kapitli ta' Għawdex. Interessanti li dan kien ruol politiku, ruol ta' biex ngħidu hekk ta' ċerta awtonomija fejn il-Maltin u l-Awċin setgħu jwasslu l-vuċi tagħhom, jinstemaw u kemm jista' jkun il-Kuruna kienet tikkonsidra t-talbiet tagħhom. Ruol li wara l-1530 ma setax jitħalla jispikka daqshekk mill-ordni tal-Kavalier ta' San Ġwan. Ma ninsewx li l-Gran Mastru bħala prinċep ta' dawn il-Gżejjer kien ġie joqgħod hawn, din kienet saret daru u beda jmexxiju. Allura ftit li xejn il-kavallieri ħallew spazju għall-awtonomija politika. Dan ma jfissirx li l-eżistenza tal-Università ta' Malta u ta' Għawdex spiċċat, anzi komplet, speċjalment f'dak li hu l-qasam ekonomiku. Fejn jidħol l-amministrazzjoni ekonomika ta' dawn il-Gżejjer, l-Università kemm ta' Malta kif ukoll ta' Għawdex żammew rwol importanti ħafna. Mhux tal-li hekk, tal-li anke fi-strateġija ħanejdu hekk ta' divide et impera, divide and rule, il-kavallieri nafu li mal-Università l-Antika tal-Imdina, notabile, ikkrejaw fil-Birgu l-Università l-ġdida. L-ewwel kienet il-Birgu, u mbagħad iktar tard meta imxew għall-kapitali l-ġdida l-Belt Valletta wara l-assedju wara twaqqif tal-Belt Valletta wara mill-1570 il-qudiem il-Belt Valletta bdiet isservi bħala l-kapitali l-ġdida u minn dak iż-żmien il-qudiem għandek l-Università tal-Belt imma wkoll it-titlu sħiħ tagħha l-Università tal-Belt tal-Birgu, Vittorjosa, ta' Senglea, tal-Isla u aktar tard imbagħad jibdew jinkludu anke referenza għal Bormla fit-titlu. Mela l-Università tal-Portijiet u l-Università l-Antika tal-Imdina. Allura kellek tqassim tal-Gżira ta' Malta f'parroċċi differenti bħal Ħażebbuċ, bħal Rabat, dawk in-naħiet ta' Malta baqgħu jagħmlu parti mill-Imdina. Baqgħu allura taħt il-ġurisdizzjoni tal-Università tal-Imdina. Mentri in-naħa tal-Port, l-Università tal-Belt Valletta bdiet tieħu ħsieb iktar u iktar il-ħtiġijiet tal-parroċċi li kienu f'dik ix-xaqliba. Interessanti li kull ma jmur nibdew niltaqgħu ma' referenzi għal ġurati tal-Birgu, hemm xi gaps għaliex ir-records tal-Università tal-Birgu tal-Belt mhumiex sħaħ daqskemm wieħed jixtieq, speċjalment fis-seklu 16, mill-1530ijiet sal-assedju, però huwa ċar li din l-Università bil-mod il-mod tiffunzjona u tistabbilixxi ruħha. Mhux mingħajr xi litigazzjoni kultant xi nuqqas taqbil bejn iż-żewġ universitajiet. Għax l-Università tal-Imdina ma ħadiċ wisq gost li issa kellha il-kompetizzjoni min-naħa tal-Birgu. Però ma' żmien dawn iż-żewġ istituzzjonijiet sabu posthom u sabu l-irwol tagħhom. U kienu jieħdu ħsieb b'mod speċjali l-proviżjoni, l-approvvizjonament ta' Malta fejn jidħol ikel, fejn jidħol qmuħ, li kienet xi ħaġa importanti ħafna l-amministrazzjoni tal-importazzjoni tal-qmuħ permezz tat-tratte, il-famużi liċenzji li kienu jippermettu lil Maltin biex iġibu l-qamħ minn Sqallija, l-amministrazzjoni tal-proċess kollu, sal-ħażna tal-qmuħ, rrid flejjes kbar għal din il-ħaġa. Il-ħażna kienet ukoll biċċa xogħol loġistika importanti ħafna, qed nitkellmu fuq fosos f'diversi lokalitajiet, imma mhux biss. L-universitajiet kienu jieħdu ħsieb ukoll anke Għawdex sibna hekk, jiġifieri kienu jieħdu ħsieb ukoll pereżempju l-liċenzji tal-laħam, li jkun hemm proviżjoni adekwata tal-laħam, ta' żjud u ta' prodotti oħrajn importanti u allura vitali għal ħajja ta' kuljum. L-ekonomija ma tgħaddix mingħajr dan ir-rol. Ma rridx ninsa nsemmi wkoll
kif l-Università bħala massa frumentarja, allura bħala fond li kien jippermetti bis-saħħa ta' somma ta' eluf ta' skudi investiti f'dan il-fond, ix-xiri taqmuh għall-approvvigjonament tal-popolazzjoni. F'dan il-fond setgħu jinvestu nies privati kif ukoll entitajiet. Allura kien qisu wieħed mill-ewwel forom ta' attivitajiet bankarji fejn dan il-bank biex ngħidu hekk kont tista' tinvesti xi ħaġa tal-flus fih u tieħu lura frott blemax. Għandek il-kapital investit u għandek ukoll imax 3%, kultant 6%, kultant anke iktar. Kien hemm allura biex ngħidu hekk sforz biex neliminaw ċertu livell ta' użura minn fost il-popolazzjoni u nagħtu opportunità lill-investitur privat kif ukoll entitajiet biżżejjed ngħidu li fit-tmiem il-ħakma tal-Kavallieri, meta ġew il-Franċiżi, kien hemm allura ritratt ta' sitwazzjoni finanzjarja tal-Università tal-massa frumentarja ta' din l-entità li kienet tirċievi investimenti u tħallas blimax fosthom l-entitajiet ekklesjastiċi li kellhom iktar minn 1 miljun skud investiti li dawn imbagħad ma rkuprawhomx mal-miġja tal-Franċiżi. Meta qed nitkellmu fuq l-iskudi, qed nitkellmu fuq 12 skut li mal-ħakma tal-Ingliż imbagħad kienu jagħmlu lira sterlina. Interessanti kif l-Università tal-Imdina sa minn tmiem il-Medjuevu tuża simboli fosthom il-kuluri l-abjad u l-aħmar li imbagħad isibu ruhom fil-bandiera nazzjonali. Biex nikkonkludi, inħoss li l-universitajiet kellhom rwol importanti ħafna kemm f'Għawdex kif ukoll f'Malta taw sens ta' awtonomija u mod ta' partiċipazzjoni, opportunità biex l-abitanti ikollhom vuċi għalkemm fis-seklu 18 ħadu iktar rwol ċerimonjali, però ir-rwol ekonomiku tagħhom kien importanti u wieħed m'għandux jinsa li bħala parti mill-proċess ta' mixja tal-poplu Malti u Għawdxi lejn l-awtonomija, l-ekonomija jew aħjar bil-mod il-mod ta' kif il-poplu seta' jqum fuq saqajh u jkollu ekonomija li tista' tgħinu jfendi għal rasu, kienet importanti ħafna f'din l-istorja, f'dan ir-rakkont nazzjonali. Il-ħakem jew il-kaptan tal-Virga kien il-persuna li kellha l-ogħla awtorità fil-Kunsill Muniċipali ta' żmien nofsani kif ukoll waqt żmien il-Kavallieri. Is-simbolu tal-awtorità tiegħu kien appuntu l-Virga li ntrabtet mal-isem tal-kariga. Din il-Virga sewda twila 5 piedi kienet tinżamm il-kaptan f'kull ċerimonja. Huwa kellu dritt tal-gwardji personali u l-preċedenza fuq kull uffiċjal ċivili f'Malta, kif ukoll l-istess unuri daqs kanonku tal-katedral. Fil-fatt, flimkien ma' ġurati oħra, dawn kellhom post speċjali fejn joqogħdu waqt il-qudies u ċerimonji oħrajn. Dawn il-ġurati li kienu jkunu bejn 3 u 4 kienu ħafna drabi jiġu magħżula minn fost in-nobli Maltin fil-bidu tas-sena amministrattiva. Kienu huma li jażlu l-prokuraturi għall-katedral u l-isptar Santu Spiritu. Tul is-sena kienu jsejħu numru ta' laqat biex jiddiskutu varji neċessitajiet ta' tmexxija. Liema minuti tal-laqat kienu jinżammu f'reġistri. Fil-waqt li numru ta' uffiċjali kienu jinħatru biex jamministraw il-gżira, il-maġistrati tal-Belt Notabile kienu jorganizzaw l-assa bil-lejl mis-soldati tad-dejba madwar Malta, jistabbilixxu l-prezzijiet tal-beħ u jaraw li l-iskola tal-Imdina titmexxa sew billi kienu jħallsu l-paga tal-għalliem. L-Akkat Pannun kien responsabbli mis-saħħa u l-iġene pubblika. Is-Supramara Merius imbagħad kien jara li s-swar tal-Imdina jinżammu fi stat tajjeb u l-Bawlatio kien jissorvelja s-swieq jara li ma jidħolx kutrabandu u jmexxi l-ħabs. It-Teżorier imbagħad kien jieħu ħsieb l-amministrazzjoni tal-finanzi tal-Kunsill li kienu jidħlu mit-taxxa fuq l-inbit, il-laħam u l-esportazzjoni. Il-Kunsill kien jaħtar ukoll konsli Maltin fl-bliet ta' Sqallija. Waħda mill-aktar responsabiltajiet importanti kienet dik li bħala Kunsill jiggarantixxi li jkun hawn qamħ u ikel biżżejjed. Għal dan kellhom privileġġ irjali tal-eżenzjoni mid-dwana mir-Renju kollu. Mill-1435 il-qoddim, l-uffiċjali kellhom jinħatru kull sena u kellhom ikunu Maltin jew ilhom jgħixu hawn aktar minn 5 snin. Mal-wasta tal-Kavallieri fl-1930, għalkemm l-Università tal-Imdina baqgħet tiffunzjona, ħafna mill-awtorità tal-Gżira għaddiet fidejn il-Gran Mastru
li ma kien ser jippermetti lil ħadd jindaħallu kif imexxi. Madankollu l-kariga tal-kaptan tal-Virga baqgħet waħda mill-ftit karigi ta' ċertu prestiġju u importanza li kienu okkupati mill-Maltin waqt il-perjodu tal-Ordni ta' San Ġwan. Il-Magna Carta Libertatis hija tragward kostituzzjonali importanti għalina l-Maltin. Għaliex huwa tragward li fih ir-re ta' dakinhar, ġifieri ir-re Alfonso V ta' Aragona, tal-Maltin mhux biss l-assikurazzjoni illi mhux se jkunu iktar mogħtija taħt il-forma tal-feudalizmu, imma li jkunu jirrispondu direttament biss lejn il-kuruna, imma wkoll tal-Maltin id-dritt li jiġġieldu għal dak id-dritt u li jekk jiġġieldu għal dak id-dritt mhumiex se jkunu qegħdin jiksru l-ebda liġi. U allura dawn huma tragwardi importanti u interessanti fir-rigward tal-istorja kostituzzjonali tagħna u tagħna wkoll bħala riżultat ta' din il-Magna Carta Libertatis, bħala riżultat ta' dan kellna 100 sena fej il-Gvern Municipali Malti, l-Università, pratikament kienet qed tmexxi lill-pajjiż tagħna taħt il-kuruna. U allura mhux iktar taħt xi sit feudali bħalma kellna qabel ma ingħata lilna dan id-dokument. Dan huwa dokument ukoll illi ġib riżultat ta' għawmien mill-Maltin u l-Awċin, ta' sens ta' ribellioni għaliex ħassowhom illi kienu qegħdin jiġi trattati ħażin mill-sit feudali illi kellhom, illi kien Monroy, u għamu u talbu lill-kuruna biex tintervjeni biex issolvi din il-problema. Issa, din hija interessanti anki mill-lat legali u l-isfond tiegħi huwa ta' avukat u allura jien aktar ħares leha meta ġejt nitratta din il-materja mill-lat legali milli biex ngħidu hekk mill-lat tal-istorja għaliex naturalment l-istoriċi huma iktar f'posthom biex jagħmlu dan. Il-lat legali huwa interessanti għaliex meta ir-re għax kellu bżonn ta' finanzi ta' lil Malta lil Monroy ta' ilu bil-kuntratt ta' impignoratio. Dak iż-żmien kien jgħidulu kuntratt ta' impignoratio. Jiġifieri ta' ilu biex ngħidu hekk bran. Jiġifieri intik dan il-post biex inti tmexxih skont is-sistema feudali. Għal dan Monroy taħ 30,000 florin Aragonis ta' dak iż-żmien kieku jkollna nieħdu il-valur tad-deb tal-lum u naraw kemm kellha deb il-florin Aragonis, nkunu qegħdin nitkellmu bir-rati tal-lum madwar $6 miljun Amerikan. Dik kienet somma importanti fil-verità, u mbagħad naraw ukoll li meta l-Maltin ġew biex ħallsu dawn il-flus, fil-verità anki l-istoriku Fiorini jikkummenta x'kien jirrappreżenta dan l-ammont għal dak iż-żmien. Mela Malta kienet mogħtija b'dan it-tip ta' pledge fejn għal-flus Monroy ingħata l-pajjiż biex huwa jkun is-sit feudali tiegħu taħt il-kuruna. U dak iż-żmien kien pjuttost aċċettat, mhux pjuttost, anzi aċċettat illi inti tiran b'dan il-mod. Kienu anki jiranu lin-nies. Hemm anki dokumentazzjoni fej xi għaqdiet reliġjużi saqsow il-Papa jekk hux possibbli illi inti tiran is-servi saraċeni illi jkollok. U dan ukoll kien possibbli. Il-professur Andrew Vella jgħid il-Maltin sabu ruhom f'din is-sitwazzjoni fej sabu sit feudali. U jikkummenta hekk, x'setgħu jagħmlu l-Maltin u l-Awċin?
il-ħuta żgħira qatt ma kielet il-kbira. In-niked kbir kellhom joqogħdu taħta u naturalment kellhom jarfu dak li jagħmel ir-re. Iżda Gonsalvo de Monroy għamel sitwazzjoni fej il-Maltin irribellaw. U rribellaw u bdew ifittxu il-fidwa tagħhom. Ħafna studenti tagħna u jiena niftakar meta kont l-iskola wkoll konna nitkellmu fuq il-fidwa tal-Maltin li kienet il-fidwa li l-Maltin ħallsu biex jeħilsu minn Monroy. U kienet fil-fatt l-Università, il-Gvern Municipali ta' dak il-żmien illi ħadmet biex ir-re jaċċetta din il-possibilità illi ikun hemm din il-fidwa ta' 30,000 florin Aragonis. Kif spjegajt, Fiorini għajdinna dan ifisser li l-Maltin kellhom jipproduċu minn ġo fihom stess, jiġifieri mill-ġid li kien hawn fil-pajjiż u dan ma kienx hawn ġid kbir fil-pajjiż, imma l-Maltin kellhom jagħmlu sforz enormi biex jipproduċu l-ekwivalenti ta' somma li kienet tammonta aktar mit-taxxa totali illi ir-re kien jieħu mir-renju ta' Sqallija fl-1434 u l-1439. Araw x'ammont kbir kellu fil-fatt jinġabar. Naraw iktar quddiem li kien diffiċli għalihom li jiġbru dawn il-flus, però ġabru kemm setgħu, fil-verità ġabru 20,000 minn 30,000 u il-re xorta f'dak il-punt kien tiġà ta' il-Magna Carta Libertatis lil Malta għabbażi li għandhom jitħallsu dawn il-flus. U din il-Magna Carta Libertatis fil-verità kienet xi ħaġa pjuttost eċċezzjonali għaliex il-re mhux biss aċċetta li l-Maltin irribellaw, imma anzi ħadu bħala dana sens ta' fiduċja fil-kuruna. U sejjaħ lil Malta ġawra u membru notabili tal-kuruna irjali. Fil-fatt ċittà notabile l-imdina tiġi wkoll minn dan. U meta din il-karta Magna Carta Libertatis ingħatat lilna, il-re għamel xi ħaġa pjuttost eċċezzjonali għaliex tal il-Maltin il-poter u l-awtorità illi jekk xi ħadd jipprova jerġa' ipoġġihom taħt il-kontroll feudali jistgħu iqumu anki bl-armi u jekk jagħmlu dan ma jkunux qegħdin jiksru l-ebda liġi u li ma jkunux allura jkunu qegħdin jimxu skont id-drittijiet li tom huwa stess. Domna 100 sena bħala pajjiż illi noperaw b'dan il-mod, b'awtonomija, il-gvern municipali kien jirrispondi biss lill-kuruna, kien hemm rispett għal dan id-dritt u ma kienx hemm bżonn illi jintuża dan id-dritt biex il-Maltin iqumu bl-armi u jiddefendu lilhom infushom. Kif jgħidilna Vella, il-professur Vella wkoll, Malta ġiet ikkonsidrata fl-istess livell ta' dominju reali bħal bliet ta' Palermo, ta' Messina u ta' Catania. Imma kif jgħidu wkoll bl-Ingliż importanti li ma tafdax il-promessi tal-prinċpijiet. Għaliex imbagħad Karlu il-5, Charles V, fl-1530, ftit iktar minn 100 sena wara illi il-Maltina nataw il-Karta Magna Libertatis, ta' lil Malta, lil kavallieri, lill-ordni sovran militari ta' San Ġwan u dina tajila biex tiġi kważi sovranità taħt l-ordni imma tajila wkoll biksur
tal-Magna Carta Libertatis u tal-promessa solenni illi jagħmel il-predeċessur tiegħu Alfonso lil Maltin. U allura kif wieħed dejjem jifhem l-iżvilupp kostituzzjonali qatt huwa żvilupp lineari, dejjem timxi lejn iktar awtonomija, iktar indipendenza, fl-aħħar tieħu rridni fidejk u ssir pajjiż sovran. L-iżvilupp kostituzzjonali kultant jimxi bis-sulluzzu u inti timxi l-qudiem u kultant tagħmel pass lura. U fil-verità jekk inti tara mill-lat biss ta' il-Magna Carta Libertatis, l-għotja ta' Malta lill-Kavallieri kien pass lura għaliex kien pass fej il-weda li kienet saret ma nżammitx. Naturalment l-istorja tallimna li dal-pass kellu ħafna vantaġġi oħrajn. Imma għalkemm kien pass lura Malta baqgħet miexja, il-Kavallieri sa ċertu punt tawna wkoll sens ta' stat għaliex huma kienu familji importanti mill-Ewropa u familji illi kienu u li stanow bħala ordni u Malta imbena iktar sens ta' stat u eventualment wasalna wkoll biex dik il-mixja fej il-Magna Carta Libertatis hija importanti waslitna wkoll għall-indipendenza fl-1964. Tul is-sekli 16 sa 18, il-Grammastru tal-Ordni ta' San Ġwan li serva wkoll bħala l-prinċep ta' dawn il-Gżejjer kien il-figura politika ċentrali. Nistgħu ngħidu li l-Grammastru ħall ir-rwol ta' tmexxija minn idejn il-ħakem. Min fost dawn il-Grammastri, l-ewwel Grammastru f'Malta Lil Adam u oħrajn warajh bħal De Vallet, Verdal, Winjakur, Cottoner, Manuel de Villena, Pinto u Derawan, baqgħu magħrufin għal il-Maltin iktar minn oħrajn għall-istil ta' tmexxija tagħhom u għal-ġid li ġabu lil Malta. Il-Grammastru tal-Ordni ta' San Ġwan kien elett tal-omru bħala kap tal-Ordni wara l-mewt tal-Grammastru ta' qablu. U kellu rwol doppju, dak ta' kap ta' Ordni Reliġjuż, l-Ordni ta' San Ġwan, li kien responsabbli għall-amministrazzjoni interna tal-Ordni. U sultan tal-pajjiż fejn dak iż-żmien l-Ordni kellu is-sede tiegħu li bejn l-1530 u l-1798 kienu l-Gżejjer Maltin. Għalhekk tul dan iż-żmien f'Malta nistgħu ngħidu li kellna sitwazzjoni ta' stat ġo stat fejn il-popolazzjoni Maltija kienet qis lil Grammastru bħala is-sultan jew il-prinċep tal-pajjiż. L-Ordni kellu l-liġijiet interni tiegħu u l-Grammastru kien jiggvernah bħala stat iktar milli bħala ordni reliġjuż. Bħala l-ogħla awtorità, il-Grammastru kellu setat ta' amministrazzjoni ġenerali, kien jeżerċita kmand suprem fil-kampanji militari u kien jissorvelja l-finanzi u jilaqgħu jippresjedi il-Kapitlu Ġenerali. Malli kien elett kien jieħu ġurament li jżomm l-istatuti u drawwiet tal-Ordni, li jmexxi l-Ordni bil-parir tal-Venerabbli Kunsill, li josserva l-ordinanzi tal-Kapitlu Ġenerali u jara li dawn kienu osservati mill-membri tal-Ordni kollha. Bħala awtorità reliġjuża, il-Grammastru spiss kellu konflitt maż-żewġ awtoritajiet l-oħra f'Malta, l-Isqof u l-Inkwiżitur. Dan id-disgwid bejnietom ħareġ l-aktar fil-kwistjoni taċ-ċensura li waqfet l-istampar f'Malta għal aktar minn 100 sena. Ir-rwol tal-Grammastru kien primarjament bħala kap tal-Ordni u kien biss de facto l-prinċep ta' Malta. Ħafna Grammastri matul iż-żmien ħarġu liġijiet li jirregolaw il-ħajja ċivili f'Malta, fost dawn insemmu il-Prammatike ta' Karaffa, il-Leġġi e Kostituzzjoni ta' De Villena u id-Diritto Municipale ta' Derawan. Permezz ta' dawn il-liġijiet, il-Grammastru wera li hu kellu l-awtorità ġol pajjiż. L-Ordni ġab ruħu daqs li kieku kien potenza indipendenti jew stat sovran, kellu l-muniti tiegħu stess u kien jibgħat ambaxxaturi f'rati barranin. Bħala kap ta' stat, il-Grammastru ġie dejjem trattat bħala sovran minn qrati barranin. Permezz tal-għotja ta' Karlu V fl-1530, Malta kienet ingħatat bħala fewdu lill-Ordni u kienet soġġetta għal kuruna ta' sqallija. Il-Grammastru ma kellu l-ebda attribut formali lanqas ta' semi-sovranità, imma ma' żmien, speċjalment wara li bdiet tiddajja fit-teddida Ottomana, il-figura tal-Grammastru nbidlet minn dik ta' gwerrier qalbini u difensur tal-Kristjaneżmu għal dik ta' prinċep mondan li kellu orti lussuża daqs dawk is-sovrani Ewropej l-oħra.
Din tiġi riflessa fit-titoli tiegħu. Fl-1607 il-Grand Master of the Winjakur ingħata dinjità ogħla u t-titlu ta' Princeps huwa Altezza Serenissima. Pinto mbagħad eleva ruħu għal grad bħal ta' kardinal u beda jissejjaħ Su Altezza Eminentissima. Din il-bidla fir-rwol tal-Grand Mastri toħroġ ċara fil-pitturi tagħhom, jekk inqablu pereżempju l-awsterità tal-Grand Mastri tas-sekli 16 u 17 mal-pompa u r-regalità ta' dawk tas-seklu 18. Ta' min isemmi l-Grand Mastru Portugiż Manuel Pinto de Fonseca li mexxa l-Ordni u l-Malta għal 32 sena bejn l-1741 u l-1773. Kien ħakkiem awtokratiku li rrifjuta li jsejjaħ kapitlu ġenerali minħabba l-biża' li seta' jillimita l-poter tiegħu. Kien hu li beda juża l-kuruna magħluqa biex juri l-poter assolut tiegħu u bekk, sforz din l-attitudni awtokratika, spiċċat tardja ir-riformi tant meħtieġa fl-ordni u b'riżultat fit-tmexxija tal-pajjiż. L-Ordni ta' San Ġwan ħa Malta fideh fl-1530. Ħada minant ir-re ta' Sqallija, għax Malta kienet għal sekli sħaħ tappartjeni lill-kuruna ta' Sqallija. Il-kavallieri qabel ġew Malta kienu ġorodi, imma wara s-sedju qalil fl-1523 dawn tkeċċew minn Rodi u sabu ruħhom kif ngħidu llum homeless. Bdew iduru mal-Ewropa minn hawn minn hemm, bdew jindunaw li qed jitilfu il-prestiġju tagħhom, qed jitilfu anke l-iskop għal xiex kienu qed jeżistu u bdew ifittxu dar ġdida. Din id-dar ma kienx faċli biex isibuha. Damu 7 snin sħaħ jinnegozjaw ma' dak u mal-ieħor biex forsi jsibu fej defsu rashom. Wara 7 snin negozjati jibdew jispiċċaw ma jinkomplux, jiġġieldu jarġgħu jagħmlu paċi. Wara 7 snin ftehmu mar-re ta' Sqallija li kien Carlo V ta' Spanja, l-istess persuna, imma Malta ma ħaduwix minn Spanja kif jaħsbu ħafna nies. Ħaduha mir-Renju ta' Sqallija għax kienet parti mir-Renju ta' Sqallija. U fl-aħħar ftehmu. Ftehmu b'ħafna kondizzjonijiet, ma setgħux jiftehmu qabel l-iktar imħabba Tripli. Għaliex Carlo V, Carlo numru 5, kien għallhom li biex jitihom Malta jridu jieħdu r-responsabilità li jipproteġu jiddifendu lil Tripli. U din kien diffiċli immens, għax Tripli kien f'nofs il-Musulmani, kien diffiċli immens biex tiddifendiha. Imma fl-aħħar ma kellhomx għażla u ddeċidew li jaċċettaw. U ħadu Malta u Tripli. Kif ħaduha? Ħaduha permezz ta' grant minant ir-re ta' Sqallija. Dan tom dak li jgħidulu biżbal jgħidulu qatt ta' donazzjoni, mi donazzjoni xejn għax donazzjoni tagħti b'xejn. Mentri din kien ħafna kondizzjonijiet. U l-kondizzjoni l-iktar importanti kienet li Malta teqpa' ta' Sqallija. Fulli jekk għal xi raġuni il-kavallieri ma jqpgħux Malta, jew għax jitilqu huma, jew għax jiġu mkaċċijin, ir-re ta' Sqallija ftehim magħhom li Malta tarġa' ssir tiegħu. U dejjem żamm is-sovranità ultima, l-aħħar kelma kienet dejjem tar-re ta' Sqallija. Fulli ma kienx donazzjoni, x'kienet? Kienet kuntratt speċjali, kienet kuntratt li ma nsibux bħalu fil-liġi ċivili, ma kienx kirja, ma kienx ċens, ma kienx donazzjoni kif ġadna, ma kienx partit, kienet kuntratt l-iktar li tixbaħ il-kuntratt tal-fewdu. Bl-Ingliż jgħidulu fif, imma l-iktar viċini għal-kuntratt tal-fewdu. Il-fewdu differenti minn ta' Malta huwa li il-fewdu huwa normalment huwa personali, lill-persuna, mhux l-organizzazzjoni jew lill-soċjetà bħalma kienu l-kavallieri ta' Malta, imma mill-bqija kienet tixbaħ ħafna l-fewdu li l-aħħar kelma teqpa' tar-re ta' minta fil-fatt kien hemm ħafna obbligazzjoni li kellhom
waħda minnu kienu jiddifendu l-Tripli, pero il-prezz formali kien li darba fis-sena, fl-ewwel ta' Novembru, Malta kellha tippreżenta lir-re ta' Sqallija jew il-viċere dak li għamel minn floku, kellha tippreżentalu falkun, asfur tal-priża. Din kienet ħaġa simbolika għax naturalment il-valur ta' Malta kien ħafna iżjed mill-prezz ta' asfur tal-priża. Imma din kienet il-rikonoxximent simboliku li Malta għada tappartieni l-Renju ta' Sqallija. Il-kwistjoni tal-sovranità baqgħet problema kbira meta l-Franċiżi ħadu Malta, il-kavallieri kienu ċedewha. Però il-kavallieri setgħu jċedu biss dak li kien tagħhom, ma setgħux jċedu s-sovranità tal-Re ta' Sqallija. U din baqgħet sal-Trattat ta' Versailles tal-1814 baqgħet kwistjoni li kienet kontroversa immens. Kif is-sovranità tgħaddi minn tal-ieħor. Il-trasferiment tas-sovranità jew tal-drittijiet bejn Sqallija u l-kavallieri sar permezz ta' dak li ngħidlu charter, mhux ħatta donazzjoni, ma charter, fis-sens li ir-re ta' Sqallija niżżel x'kien qed jagħmel u l-kundizzjonijiet għaliex kien qed jagħmelhom. Kurjuża li dan l-att ġie ffirmat biss minn naħa waħda. Normalment kif jaf kulħadd, kuntratt jiġi ffirmat miż-żewġ naħat. Però f'dan l-att ma ġiex iffirmat miż-żewġ naħat fil-bidu għax imbagħad irrid ngħid. Mela fil-bidu dal-att li llum kopja tiegħu l-oriġinal qiegħed fil-Biblioteka ta' Malta, huwa bil-Latin, huwa twil ħafna, u ġie ffirmat mir-re mhux bismu imma iffirma iju r-re li kien mod li jiffirmaw ir-rejiet dak iż-żmien. Ma kienu jgħidu jien jisimni hekk u qed niffirma bismu kunjomi, qed niffirma għax jien ir-re, att ta' sovranità. U dal-att illum jinsab il-biblioteka kif ġat diffiċli traduċiha huwa bil-Latin u ġi tradott sa fejna fin darbtej. Ġi tradott minn Whitworth xi 150 sena ilu u minn Viviani xi 100 sena ilu. Il-traduzzjonijiet mhumiex tajbin wis, irrid ngħid il-verità li tbagħti biex tifhimhom għaliex mhumiex magħmulin b'sena kbira, imma dawk huwa l-uniċi tnejn li naf bihom jien u naħdmu fuqhom fuq dawk it-traduzzjoni li għandna. Eventwalment, ftit wara li ġie ffirmat, il-kavallieri batu delegazzjoni Sirakuża u raġaw ikkupjaw il-charter kelma b'kelma, żidu xi kondizzjonijiet oħra u xi konsiderazzjoni oħra u ffirmaw. Volli li f'dan mument kien hemm il-firma taż-żewġ naħat, kien hemm il-qbil ta' naħa u tal-naħa l-oħra. Immedjatament wara li ffirmaw, il-kavallieri indunaw li ħallew barra żewġ kondizzjonijiet li huma kienu importanti immens. Għalihom kienu importanti. Malta minn mindu kienet taħt Sqallija kellha da dritt li timporta minn Sqallija kemm kellha bżonn qamħ u affarijiet oħra tal-ikel bil-prezz tas-suq mingħajr ma tħallas dazju mingħajr ma tħallas taxxi xejn. Dan kien favur enormi. Għaliex Malta ma kienx tipproduċi biżżejjed biex l-abitanti jkollhom biżżejjed biex jiklu is-sena kollha u kellha bżonn bil-fors timporta numru qawwi ta' ammont qawwi ta' sustanzi tal-ikel minn Sqallija. Din kien waħda mill-kondizzjoni li ħallewha barra fil-bidu u kien hemm il-kondizzjoni l-oħra li l-kavallieri kienu ilhom mijiet ta' snin jipproduċu l-munita tagħhom, kienu joħorġu il-flus bil-wiċċ tal-ordni, bil-istemma tal-ordni u bil-wiċċ tal-Gran Mastru u dan ukoll da dritt li huwa dritt sovran li toħroġ il-munita tiegħek ma kienx imsemmi fiċ-charter tal-1530. Din qajmet kwistjoni ġodda għax mal-bidu Karlu V għallhom
dak li firmajna issa dak li jemmem. Imma mbagħad indaħal il-Papa, qabeż għal-Kavalliri u Karlu aċċetta li daħħal da' żewġ kondizzjoni ġodda. U effettivament dawn iż-żewġ kondizzjonijiet dik tal-munita m'għamlitx problemi kbar imma tal-importazzjoni tratte kienu jgħidulhom l-importazzjoni bla dazju, bla taxxi tal-ikel dik għajmet kwistjonijiet kbar matul iż-żmien kollu l-Kavalliri ta' Malta. Għax il-Kavalliri dejjem ridu iktar kwantità għaliex kien qalu bir-raġun li l-popolazzjoni kienet tiżdied fil-fatt l-ewwel irdupjat u mbagħad ittriplikat, il-popolazzjoni ma stax ikun li jibqgħu bl-istess ammont. Ridu li jkun hemm żieda skont il-popolazzjoni. Kif għadd dan ġab ħafna nkwiet bejn Malta u Sqallija, imma eventwalment kienu dejjem jisolvu l-affarijiet biftehim. Il-Maltin saru jafu bin-negozjati li Malta tiġi motija lill-Ordni ta' San Ġwan pjuttost kmieni u mal-ewwel kien hemm reazzjoni kontrarja ħafna. Huma rridu li jibqgħu direttament ta' Sqallija u mhux taħt fewdatarju ġdid u kien hemm diversi problemi tal-volontà tal-Maltin. Wieħed minnhom kien li fl-1428 il-Maltin kienu ħalsu minn butom, kellhom iħallsu 30,000 dukat jew fjorin tad-deb biex jakkwistaw id-dritt li ma jiġux taħt fewdatarju. Imma Carlo V meta ftehim mal-Kavalliri isu kiser din il-kundizzjoni. Allora l-Maltin barra l-privileġġi tagħhom u d-drittijiet tagħhom rridu jsiru jafu x'sa jsir minnhom dal-20,000 dukat li kienu ħallsu qabel. U da qajmet kwistjoni ġmielhom ukoll u fl-aħħar ftehim ukoll. Il-Kavalliri ħassew li ma kienx biżżejjed li kollhom il-volontà tar-re biex iħedu Malta f'idejhom, ridu forma ta' demokrazija, forsi qed neżaġera l-kelma ftit eżaġerata, imma ridu l-kunsens tal-Maltin ukoll. Ridu li jkunu Malta bil-beneplaċtu bil-konsens tal-Maltin. U kurjuża sar kontratt iffirmat quddiem notar bej il-Kavalliri, bej l-Ordni ta' San Ġwan, dak iż-żmien ma kienux jgħidu l-Ordni ta' Malta, l-Ordni ta' San Ġwan, u il-popolazzjoni Maltija. Il-ġurati tal-imdina iffirmaw fisem il-poplu Malti li aċċettaw il-ħakma l-ġdida tal-Kavalliri u għamlu riserva fuq dawk 30,000 jew 20,000. Ngħidu 30,000 jew 20,000 għax fil-fatt 20,000 ħalsu kienu ftehmu 30 imma l-aħħar 10,000 dukat ma ġewx imħallsin. Għamlu riserva li dawk jibqgħu suspense account biex ngħidulu hekk u jekk il-Kavalliri jitilqu minn Malta mbagħad jarġgħu jsiru dovuti lill-Maltin. Dal-kuntratt sfortunatament ma jistax jinstab illum. Probabbli wieħed minn dawk li ġi mormi jew ġi b'xi mod mitluf, imma għandna referenza eżatta għalih. Għand in-notar Saliva kienu jgħidulu dak iż-żmien u ġi sal-1907 kien għadu jidher dal-kuntratt. Illum ma ġarx fit-tixtu u qabbatt il-benefiċċju imma ma stax jinstab. Imma il-fatt huwa li huwa kurjuż li l-Kavalliri ridu li s-sovranità ta' Malta tiġi konfermata mill-poplu stess. Bħal kull ftehim, speċjalment meta jgħaddi ħafna żmien, jibdew id-diffikultajiet x'kien ifisser il-kuntratt tal-bidu. U f'Malta għamu diversi kwistjonijiet fuq xi fisser eżatt iċ-Charter tal-1530. Il-biċċa kbira mexa sew. Tieni kwistjoni li għamet kienet il-kwistjoni tal-viżitazzjoni. L-isfijiet jew aħjar il-viċere ta' Sqallija derlu li il-Knisja ta' Sqallija kellha dritt li tissorvelja dak li qed jiġri fil-Knisja ta' Malta. U rrid jibgħat viżitatur biex jinvestiga u jirrapporta fuq kif sejra l-Knisja ta' Malta.
Din għajmet kwistjoni enormi għaliex il-kavallieri rawa bħala ntħil mhux skont il-charter tal-1530 u għamet kwistjoni kifat. Sal-punt li il-Gran Mastru imminaċċa li jekk jipprova jiġi l-isqof ta' Sirakuża Malta jżommu fiżikament keċċih il-barra bil-vjolenza. Eventualment din ukoll wara ħafna negozjati, wara ħafna parlies minn naħa u minn oħra ġiet riżolta. Meta Napoleon ħa Malta fideh bil-forza militari u l-ordni ta' Malta ċedit, kienet iffirmat kapitulazzjoni mal-Franċiżi li bija irrinunzjaw għad-drittijiet li kellhom fuq Malta. Imma il-kavallieri setaw jirrinunzjaw għad-drittijiet tagħhom mhux tad-drittijiet ta' Re ta' Sqallija. U din għajmet problemi kbar il-qudiem jekk il-kapitulazzjoni favur il-Franċiżi skont il-liġi internazzjonali kelli xi valuri jew le. Ir-Re Ferdinandu ta' żewġ Sqallijiet ta' Naplu ta' Sqallija voldiri, għal jien għandi d-drittijiet tiegħi hawnhekk u l-Ingliżi li ġew Malta bħala mistednin minni ma jistgħux jaqbdu u jaqilbu l-karti u jgħidu li issa Malta hija tagħhom. Malta għandi d-drittijiet tiegħi bħala sovran u il-fatt li ħadu għall-Franċiżi bil-forza ma tellifniex id-drittijiet tiegħi. U kompla jinsista l-ħafna żmien li il-bandiera Ingliża kienet telat Malta bil-permess tiegħu u ma kellhom l-ebda dritt l-Ingliżi mbagħad li jużurpaw id-drittijiet tiegħu bħala sovran ta' Sqallija. Din baqgħet kwistjoni li kompli taħraq għal ħafna snin. Fl-aħħar bil-trattat ta' Versailles l-Ingliżi vvintaw formula ġdida. Is-sovranità kienet tgħaddi b'ċerti mod. Imma billi Malta ma kienet taqa' taħt l-ebda wieħed minn dawk il-modi, ivvintaw il-formula ta' Mellitensio Mapor et Europa Vox. ċoe, dak li l-iskrizzjoni li hemm fuq il-Main Guard, ivvintaw, letteralment ivvintaw, għax ma jeżistix fil-liġi internazzjonali li s-sovranità tgħaddi bil-imħabba tal-Maltin u għax l-Ewropa xtaqet hekk. Din assolutament ivvintawha formula għal Malta, imma eventualment ħadmet. L-Ingilterra kellha l-ikbar navy tad-dinja dak iż-żmien, kellha saħħa militari enormi u ħadd ma kien fi grad li jgħidilha isma' dawn affarijiet li qed tivvintom int, is-sovranità għada tar-Re ta' Sqallija. U fl-aħħar mill-aħħar wara ċertu numru ta' żmien ġie aċċettat mill-Maltin u mill-Ewropa u mid-dinja li dawn iż-żewġ fonti ta' poter li huma l-imħabba tal-Maltin u il-vuċi tal-Ewropa tal-Kongress li kienet iddeċidiet li Malta issa tgħaddi f'idej l-Ingilterra, deċidew li dawn kienu bażi suffiċenti biex Malta taqa' taħt l-Ingilterra. Minkejja Napoleon dan biss ftit jiema u Malta, b'ħeffa kbira stabbilixxa l-mod kif kellha titmexxa Malta fil-ġejjieni. Dan skont l-aktar prinċipji illuministi u b'konformità mal-ħsieb tar-Rivoluzzjoni Franċiża. L-amministrazzjoni ta' Malta tqiegħdet taħt kontroll militari f'data f'idejn wieħed mill-aqwa ġenerali li kellu Bonaparte, il-ġeneral Claude Henri Vaubois, li kien maħbub mill-Maltin. L-oqsma ċivili kienu f'idejn kummissjoni leġislattiva li l-Franċiżi waqfu minn fost membri magħmula fil-maġġor parti minn ċittadini Maltin. Il-President tagħha kien de Rancière u s-Segretarju Jean-Paul Ovid Dublé. Iżda l-poter kien vera fidejn il-Kummissarju Regnault de Saint-Angély li kien ġagbin fanatiku. Ir-reazzjoni inizjali tal-Maltin kienet waħda favorevoli għar-reġim il-ġdid, għax hekk kienu ħelsu mill-kavallieri u issa kellhom sem dirett fit-tmexxija. Iżda is-sitwazzjoni ġenerali ma kienx daqstant favorevoli u l-euforja tal-bidu malajr inbidlet f'diżillużjoni. Il-kriżi ekonomika li wiret il-Gvern Franċiż mingħand il-kavallieri u d-deċiżjonijiet xejn popolari tal-Franċiżi li komplew iżidu l-iskuntentizza fost il-poplu, fl-aħħar waslu għall-irvellijiet tal-Maltin u l-imblokk tal-Franċiżi fil-Belt Valletta u t-Tlet Bliet sal-5 ta' Settembru 1800. Biss il-Maltin ma damux b'sehem fit-tmexxija ta' pajjiżhom.
Tant li malli Malta saret kolonja Ingliża fl-1814 għal aktar minn 150 sena, Malta kienet amministrata minn sensiela ta' gvernaturi Ingliżi. B'kollox 34 wieħed. Ħafna minnhom kienu ġenerali tal-Armata Ingliża, 4 biss kienu ċivili u 1 biss kien Kattoliku. L-ewwel wieħed kien Sir Thomas Maitland li kien magħruf bħala King Tom minħabba l-istil awtoritarju ta' tmexxija tiegħu. Sa mill-ħatra tal-ewwel gvernatur kien jidher biċ-ċar l-irwol li kien ser ikollu u li maż-żmien kważi ma nbidel xejn, tant li uffiċjalment kien jissejjaħ Governor and Commander-in-Chief in and over Malta and its dependencies. Il-gvernatur għaw Malta kien imexxi u jikmanda fisem ir-Renjant Ingliż u kien id-dmir tiegħu li jżomm l-ordni f'din il-kolonja fortizza. Ma setax ikollu intħil f'xogħlu u lanqas ribelljoni. Għalhekk kellu jżomm il-poplu kwiet kemm jista' jkun biex jaqdi l-interess imperjali. It-tattika Ingliża kienet li nqdew bil-mexxejja lokali biex iżommu l-poplu kwiet u bekk f'każ ta' oppożizzjoni din ma tkunx diretta lejhom. Tul is-seklu 17 għalkemm bdew isiru elezzjonijiet tal-Kunsill tal-Gvern mill-1849, dawk eletti kellhom biss poteri limitati u ma kellhom l-ebda saħħa fuq deċiżjonijiet li jolqtu l-interessi Ingliżi. Barra minn hekk jekk il-gvernatur kien jidhirlu li għal xi raġuni jew oħra xi deċiżjoni ma kienx fl-interess tal-Ingliżi, kellu s-seta li jwaqqa' dik id-deċiżjoni. Malta saret kolonja Ingliża uffiċjalment fl-1814. Iżda fir-realtà l-Ingliżi kienu ilhom jaħkmu l-Malta għal 14 sena ta' qabel. X'interess kellhom l-Ingliżi f'Malta? Interess wieħed imma qawwi ħafna. Malta kienet fortizza navali li minna min jaħkimha ikun jista' jikkontrolla il-Mediterran. U l-Ingilterra fil-pika imperjali li kellha speċjalment ma' Franza ridet post fil-Mediterran fejn hi tkun tista' tikkontrolla mhux biss lin-Navy Franċiża imma anki qawwiet oħra fil-Mediterran. Malta għal dan l-iskop kienet perfetta. Kellha difett wieħed biss. Id-difett kien li għas-sajs tagħha, għall-qis tagħha, Malta kellha popolazzjoni kbira. U għar minn hekk, il-popolazzjoni kienet imxerda ma' fortizzi li kienu jeżistu fil-Gżejjer. Pereżempju, il-Kottonera, it-tlet bliet tal-Kottonera kienu 3 fortizzi, mimlijin bin-nies. Il-Belt kienet fortizza, mimlija bin-nies. Mhux bħal Ġibiltà pereżempju, fejn il-fortizza ta' Ġibiltà, il-ġewwa mis-swar tagħha, ftit li xejn kellha pajżana. Allura dik kienet problema l-Ingliżi u allura rridu jkunu ċerti kemm jista' jkun li l-popolazzjoni fl-istess ħin tkun leali lehom. Setgħu jagħmlu dan billi pereżempju jagħtu każ ta' dak li l-klassi edukata tal-Maltin kienet qed tipprova tagħmel. Jiġifieri tikkonvinċi lill-Ingliżi li l-Maltin għandhom imexxu l-affarijiet tagħhom stess f'pajjiżhom. Insibu d-dikjarazzjoni tal-1822 meta formalment għamlu dikjarazzjoni fisem il-Maltin kollha tad drittijiet tal-Maltin biex imexxu lilhom infushom. Biex noqgħod nidħol f'kull kapitlu li hemmhekk, imma kienet ċara aħna l-Maltin, Malta hija tagħna, aħna għandna mmexxu aħna taħt il-Korona Ingliża. Però l-Ingliżi dina xi ħaġa ma setgħux jaċċettawha. Għaliex? Għax fortizza il-militari jikkmanda. U rridu jkunu ċerti li huma jkunu qed jikkmandaw. Allura warbu fil-ġemp lil dawk li kienu ħansejħulhom politiċi, ħalli niftehmu aħjar bil-lingwaġġ tal-lum, u ma tawx kasom poġġew gvernatur u l-gvernaturi kollha b'eċċezzjoni wieħed kienu nies li kienu kmandanti li kienu rtiraw mill-armata, kienu nies jiġifieri tal-militar li kienu jmexxu kif kienu mdorrijin jmexxu fil-militar. Tgħaddi dak li ridu huma. Malta kienet hemm biex isservi l-Ingliżi, ħadd iżjed lill-forzi armati Ingliżi u l-uffiċċju kolonjali kien jara li kull ma jsir f'Malta ikun biex jaqdi l-ħtiġijiet tagħhom. Issa il-Maltin baqgħu jippressaw iridu d-drittijiet tagħhom, hekk kienu għedu l-Ingliżi li se jirrispettaw d-drittijiet kollha tal-Maltin. Barra l-iktar wieħed importanti li jmexxu l-affarijiet tagħhom. Però fl-aħħar wara ħafna tiġbid taw id-dritt li il-Maltin ikollhom vuċi permezz ta' rappreżentanti permezz tal-Kostituzzjoni tal-1949. Għall-ewwel darba
saru elezzjonijiet f'Malta biex dawk li kellhom id-dritt li jivvutaw li kien numru żgħar ħafna ma din ma kienx ħaġa stramba dak iż-żmien, ikunu jistgħu jeleġġu lil dawk in-nies li rridhom jirrappreżentawhom fil-Kunsill tal-Gvern. Però x'kienu jagħmlu meta jitilgħu f'dal-Kunsill tal-Gvern? Dawna kienu jitilgħu hemmhekk u fir-realtà ma jkollhom poter ta' xejn. Huma kienu fil-minoranza, fl-aħħar mill-aħħar jekk isir xi miraklu u xi ħaġa jridu huma ikollha maġġoranza però il-gvernatur ma jaqbilx magħha, l-aħħar deċiżjoni tkun tal-gvernatur. U dan l-istat ta' fatt li baqa' idejjaq ħafna l-Maltin u jgorru fuq speċjalment pereżempju t-taxxi. Min għaliex m'għandniex ikollna dritt li l-vuċi tagħna tinstema' x'taxxi għandhom isiru f'pajjiżna. Għaliex m'għandniex ikollna dritt kif jintefqu l-flus li jinġabru mit-taxxi. U fl-aħħar wara ħafna pressjoni fl-1864 il-Segretarju tal-Istat Cardwell joħroġ dak li sar magħruf bħala l-prinċipju ta' Cardwell. Għal fejn jitlu affarijiet li għandhom x'jaqsmu biss ma' affarijiet lokali, il-membri eletti għandhom jiddeċidu huma dik in-nefqa għandix issir jew le. Ħlief jekk b'xi mod jistgħu jolqtu l-interessi imperjali. Issa il-problema f'Malta kienet li diffiċli ħafna biex b'mod ċar twarrab l-interessi lokali mill-interessi imperjali. Għax da ħafna drabi kienu jirgbu fuq xulxin. U malajr insibu li dan il-prinċipju jaqla inkwiet meta l-Maltin insistew li ċertu xogħol li kellu jsir għax l-Ingliżi riedu li idaħħlu id-dranaġġ bi spiża għal dak iż-żmien enormi ma kienitx xi ħaġa ħażina li idaħħlu d-dranaġġ, kien hemm bżonn tad-dranaġġ, il-kondizzjoni iġieniċi kienu ħżina ħafna. Iżda l-Maltin kienu jgħidu intom tridu ddaħħluha mhux inħabba li jimirdu l-Maltin, imma inħabba li jimirdu s-soldati Ingliżi. Allura intom għandkom tħallsu għal din l-ispiża kollha u ma rridux jivvutawhom. Minn hemmhekk ġie mxellef il-prinċipju ta' Cardwell, malaj ħarġet direttiva oħra u l-Maltin reġgħu fir-realtà tilfu dak li kienu rebħu. Meta mbagħad l-Ingliżi ddeċidew li jmorru pass iktar il fuq kif jaħkmu l-Malta iżjed u għalhekk il-dittatorjat militari isir iktar ċert u iktar sigur f'pajjiżna, iddeċidew li Malta għandha ssir kemm jista' jkun Ingliża. Jingliżizzaw lil Malta. Ġara fil-gwerra tal-Krimea, kull dubju li seta' kellhom fuq l-importanza ta' Malta fil-Mediterran tneħħa. U naraw li wara l-gwerra tal-Krimea, l-Ingliżi jibdew jinvestu ammont ta' flus mhux ħażin fil-pajjiż biex jitejbu il-fortifikazzjonijiet u biex jagħmlu minn Malta stazzjon navali tal-aqwa kalibru li kien jeżisti dak iż-żmien. Allura il-pass ieħor kien issa kemm jista' jkun li l-Maltin nagħmluhom Ingliżi. Nagħmluhom Ingliżi billi jsir attakk frontali biex il-lingwa Taljana li għal mijiet ta' snin kienet il-lingwa tal-amministrazzjoni, il-lingwa tal-edukazzjoni, il-lingwa tal-kultura f'Malta u li dik is-sezzjoni edukata, kulturata fil-pajjiż li kienet ħares li Taljan bħala il-lingwa tagħha u dinha mhux biksuħad biss, rridu nifhmuha din. Il-Malti ma kienitx lingwa li kienet miktuba, ma kienx lingwa li kellha grammatika u fil-kuntest ta' dak iż-żminijiet lingwi li kienu mhux miktuba, lingwi li ma għandhomx grammatika kienu jitqisu bħala dialett. U il-biża kienet li peress li l-Malti għandu xebħ kbir mal-Arbi, l-Ingliżi jużaw din l-iskuża li l-Maltin allura huma Arab u jittrattaw lil Maltin mhux kif ridu l-Maltin ma bħala gwali, bħala Ewropew bħalhom, imma jittrattawhom bħala Arab bħalma kienu jagħmlu fl-Eġittu, bħalma kienu jagħmlu l-Franċiżi fin-Nord Afrika, eċetera. Dik kienet biża qawwija u kienet biża reali. U tibda hawnhekk il-kwistjoni kbira tal-lingwa. Din il-kwistjoni kbira tal-lingwa li fil-fatt waslet biex twildu il-partiti politiċi Maltin, dawk li kienu favur il-riformi li kienu tisiru fil-lingwa u
u dawk li kienu kontra dawk ir-riformi li kienu isiru fil-lingwa. Hawnhekk naraw li issa il-pressjoni tant kibret min-naħa tal-Maltin għall-iktar drittijiet li naraw li l-Kunsill tal-Gvern għall-ewwel darba taħt il-Kostituzzjoni tal-1887 ikollu maġġoranza ta' membri eletti Maltin. Li kienet xi ħaġa li qatt ma kienet saret qabel. Però xorta waħda minkejja li għandek maġġoranza ta' membri Maltin eletti, l-aħħar kelma tibqa' tal-Gvernatur. Mhux hekk biss. Imma il-Gvernatur kien jiddeċiedi jekk tistax tressaq mozzjoni inti biex tiġi diskussa fil-Kunsill tal-Gvern. Jekk tiġi diskussa u tgħaddi però ma toġbux, allura dak kien ifisser li dan jagħti il-parir biex dina ma tiġix milquha mir-Reġina. Allura tiġi nulla xorta waħda. Iġifieri xorta għandek din il-ħakma totali. U kienet jiġri xi ħaġa stramba ħafna. U din ħaġa stramba kienet din li l-partit li jirbaħ l-ikbar numru ta' membri fil-Kunsill ma kienx ikun il-partit tal-Gvern, imma kien ikun l-ikbar partit fl-Oppożizzjoni. Iġifieri, ir-rappreżentanti Maltin xorta waħda ma kellhomx poter avolja qegħdin fil-maġġoranza fil-Kunsill. U hawnhekk tikber il-pika bejn naħa Maltija u naħa Ingliża, jibdew sensiela ta' protesti għal raġuni differenti, ma nistgħux noqogħdu nitlu fihom fil-ħin li għandna, però dan għax wassal għal risposta Ingliża. U risposta Ingliża kienet faċli. Ma jogħġbukomx li qed tagħmlu, inneħħu l-Kostituzzjoni. Neħew il-Kostituzzjoni, daħlu oħra dik tal-1903 li biha Malta reġgħet marret lura għall-istess għada li kienet fiha fl-1849. U hawnhekk għandna perjodu twil bejn 1903 u 1921 fejn l-inkwiet politiku f'Malta neħħi għal perjodu ta' żmien il-Gwerra Dinjija ikun wieħed kostanti. L-aġitazzjoni kontra il-mod kif l-Ingliżi kienu jimxu mal-Maltin hija waħda li dejjem qed tikber qed titqawwa. U nħabba kundizzjonijiet soċjali li ġabet magħha wkoll l-ewwel gwerra dinjija, insibu l-isplużjoni li sseħħ fis-7 ta' Ġunju, is-7 Ġunju tal-1919. Issa di waslet għal xi ħaġa ħafna nies tismagħhom jgħidu, dispeċini ngħid li skorrettament għataw ħafna li jemnu jibqgħu jgħidu li s-7 Ġunju ġab il-Kostituzzjoni tal-1921. Dan mhux korrett. L-Ingliżi ġa kienu waslu f'punt li ndunaw li ma jistgħux jibqgħu jmexxu l-Malta kif kienu qed imexxu. U kienu qed jaraw soluzzjoni se jsibu. Kredu ma waslux għal konklużjoni li jistgħu jużaw sistema li kienu bdewha fl-Indja u dik hija li jkollok diarkija, jiġifieri żewġ gvernijiet, wieħed lokali u wieħed li jagħti każ tal-affarijiet imperjali, imma kienu qed jaħsbu x'jistgħu jagħmlu. Li ġara bis-7 Ġunju il-proċess tħaffef. Infatti insibu wieħed mill-uffiċjali l-Uffiċċju Kolonjali jinnota issa l-Maltin se jaħsbu li l-Kostituzzjoni ġejja ħabba s-7 Ġunju. Kellu raġun. Kieku għadu jgħix illum jibda jċabċab. Però fir-realtà mhux għalhekk ġiet. Ġiet inħabba l-Ingliżi raw li fil-kundizzjoni ġodda ta' wara t-tieni gwerra dinjija ma setawx jibqgħu jimxu bl-istess mod. U allura kienu lesti daħlu l-esperiment tal-self-government ta' gvern responsabbli f'Malta. U meta daħal il-gvern responsabbli f'Malta, nistgħu ngħidu li spiċċa perjodu ta' 121 sena ta' dittatorjat militari. Minkejja li matul is-seklu 19 wara ħafna sforzi mill-klassi politika Maltija, Malta ngħatat kostituzzjonijiet differenti b'xi gradi ta' sehem fit-tmexxija, l-irwol tal-gvernatur xorta baqa' wieħed kruċjali u l-aħħar kelma baqgħet tiegħu, speċjalment jekk xi ħaġa kienet ser tkun ta' dannu għall-interess imperjali. Kif sejrin naraw fit-tieni parti ta' dan id-dokumentarju, minkejja li fl-1921 il-Maltin ingħataw gvern awtonomu elett mill-Maltin, dan inħoloq forma ta' diarkija jew żewġ gvernijiet. Dak Malti immexxi minn kap ta' Ministeri Maltin elett permezz ta' elezzjoni u dak Ingliż immexxi mill-Gvernatur.